L-uffiċċju għall-affarijiet tal-Konsumatur waslulu 64 ilment mill-klijenti li allegatament ingidmu eluf kbar ta' euro mill-kumpanija Rediscover the World. Dan joħroġ minn tweġiba li tal-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici għall-mistoqsija parlamentari tal-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri. Il-Ministru spjega li l-ilmenti li jikkonċernaw kuntratti dwar prodotti ta' btala għal perjodu fit-tul huma maqsuma fi 3 kategoriji. Semma kif 37 klient ilmentaw mal-awtorità għal fatt li l-kuntratti li kellhom mal-kumpanija ma ġewx onorati, waqt li 6 oħra saħansitra ħallsu għall-akkomodazzjoni skont kif stabbilit fil-kuntratt u meta waslu fid-destinazzjoni sabu li ma kien sar l-ebda ħlas mill-kumpanija. L-awtorità rċeviet 17 l-ilment ieħor minn klijenti li ħallsu għall-akkomodazzjoni għall-btala li għad iridu jmorru jew kellhom imorru u sabu li ma kien sar l-ebda ħlas. Il-Ministru żied jispjega li l-klijenti li allegatament ingidmu minn din l-iskema jridu jitolbu rimedju quddiem iċ-Ċentru Malti għall-arbitraġġ. Kien news li fawwissu li għadda żvela dan il-każ wara li għexieren ta' persuni ilmentaw magħna li sfaw migduma mill-kumpanija li kienet topera minn ħanut fil-Mosta. Il-Pulizija kienet ikkonfermat ukoll li qiegħda tinvestiga mijiet ta' rapporti minn konsumaturi li spiċċaw iħallsu bħall akkomodazzjoni wara li l-kumpanija naqset milli tonora l-obbligi tagħha.